Li kieku l-gvern m'għenx fl-enerġija, ir-rata tal-għolli tal-ħajja f'Malta matul Diċembru li għadda kienet kapaċi tlaħħaq 12%. Dan ingħad f'analiżi li għamlet il-Gazzetta Torċa u li ppubblikat fil-faċċata tagħha. It-Torċa rimarkat li l-istatistika tal-Eurostat qalet li kien f'Malta biss li l-prezz tad-dawl kif ukoll dak tal-petrol u tad-diesel baqgħu stabbli, jiġifieri molewx fl-aħħar sena. Dan għal kontra ta' dak li ġara madwar il-pajjiżi tal-Unjoni Ewropea fejn il-prezz tal-elettriku sal-aħħar tas-sena li għaddiet spara l fuq bi 30% meta mqabbel ma' sena qabel. Dan apparti li fl-Ewropa kollha il-prezz tad-diesel u tal-petrol ogħla bi 8%. Al kontrarju ta' dak li qed jiġri f'Malta fejn anki l-prezzijiet tal-fuel kienu raħsu fl-eqel ta' pandemija meta l-Gvern ta' Roberta Bela ppreżenta l-pjan ta' riġenerazzjoni ekonomika, fl-Unjoni Ewropea l-aktar li żdied il-prezz tal-elettriku kien fl-Italja b'inflazzjoni ta' 165%. Il-Gazzetta Torċa spjegat li r-roli tal-ħajja fl-Italja ifisser li jekk persuna kienet tirċievi kont ta' €100 fix-xahar ta' Diċembru 2021, sena wara il-kont kien sar €265. Dan meta s-sena ta' qabel kien diġà hemm żieda fuq is-sena preċedenti. Minnaħa l-oħra l-prezz tal-fuel fl-Italja tela bi 3% biss sa' Diċembru, għalkemm jidher li fix-xhur li ġejjin se jkun hemm żiediet sostanzjali anki hawn minħabba li jispiċċaw ċertu inċentivi fiskali temporanji. Il-pajjiż fejn l-aktar żdied il-prezz tal-fuel fl-aħħar 12-il xahar kien l-Ungerija b'żieda ta' 27%. F'dan il-pajjiż il-prezz tal-elettriku żdied bi ftit inqas mill-medja Ewropea b'żieda medja ta' 28%. It-Torċa żżid analizza li anki jekk il-Gvern Taljan u dak Ungeriż qed jgħinu ferm inqas mill-Gvern Malti, il-qagħda fiskali tagħhom komplet sejra l-baħar. L-awsterità mħadna fl-Italja u fl-Ungerija fil-fatt qed wassal għal djufija ekonomika, tant li diġà fit-tielet kwart tas-sena l-istatistika tal-Eurostat turi li l-ekonomija Ungeriża bdiet tiċkien, filwaqt li l-ewwel indikazzjonijiet huma li l-ekonomija Taljana bdiet tiċkien fl-aħħar kwart tas-sena. Minflok isaħħu l-finanzi pubbliċi għax qed joħorġu inqas sussidji, dawn il-gvernijiet qed imorru minn taħt għaliex ekonomija dgħajfa qed tfisser inqas dħul għalihom. Fuq l-istess linja miexi l-kap tal-Oppożizzjoni li fil-Kamra tal-Kummerċ tkellem kif l-għajnuna tal-Gvern Malti f'sussidju fl-enerġija mhix sostenibbli, sostniet il-Gazzetta It-Torċa. Li tibqa' tissussidja l-enerġija żgur li mhijiex l-aktar għażla sostenibbli. L-analiżi ta' Torċa waslet propju ftit jiem wara li f'kumitat parlamentari l-Assoċjazzjoni ta' min ħaddem innutat kif li kieku l-Gvern ma tax lajnuna kbira fl-enerġija, l-inflazzjoni kienet tispara l fuq għal familji u n-negozji. Il-Gvern qed jissussidja l-enerġija għax kieku żgur illi anki hawn kien ikollna double digit inflation. L-istess sentiment esprimietu il-General Workers Union. Kieku l-Gvern ma intervjenix u ma assorbix il-prezzijiet tal-enerġija, tal-fjuwil u tal-ċereali, il-kola kienet titla' €23.